€100 fi flus kontanti. Matteus, kif intillu? Hubo ilma. Għanħu bella ilma, għax xift najt. Jemmellek tajjeb. Kif intillu? Jien tajjeb ħafna, grazzi. Inti kollox sew? Jina tajjeb u koll. Dil-ġimma rajt frażi, u biex nkunet kollox għali li xaħat, illi kien jaħdem fit-tarzna. Għalli failing to plan is planning to fail. U naħseb, ma dak li għanna xinajdu l-lum, Katina. relevanti ħafna. Ħanna raw filmat qabel pero, għaluli. Ejwa. Ejwa, għanna filmat zaħi. Għanni bisi nuċċeli. Kellem sedi. Ma konċ, l-istess mi, Sara. L-istess mi. Ma konċ naf li kienet ħatiġri din l-affari, jina sfidani il-floor manager għalli eja basta kollok ġimmu, għalli ma tamilom 10 push-ups. Għamiltom illu, prosi. Għamiltom. U dik tajba u koll biex taqta number 1 mir-rutina. Dik iċċertu isu feelings li kollok ta' malajrek. Dak ma affarijiet zbieħ. U ħafna nies anka jsibu skuża pereżempju biex imorru sat-toilet minħabba dir raġuni. Illi għax inti mxejt naqra. Anka il-burdata, ġaħat tibdilha xi ftit, ġifieri. Prosit ngħidlek. Mela. Li għallek eħe, dan il-ħabib tagħna. Ma żdax għallek xi ħaġa ħjar. Min ma jippjanax, qiegħed awtomatikament jippjana biex ifalli. Full stop. Għax immaġinana aħna pereżempju ngħidu iwa s-sanara fiex nifettilli ta' nidħol l-uffiċċju, fiex nifettilli noħroġ, kollox kif ifettilli ma nagħtix każ naqra x'appuntamenti għandi, eċetera. Ħanażaq, bejna ħanasal imkien. Sewa. L-istess kunċett f'kull ħaġa li nagħmlu f'ħajjitna. Ġien nistaqsi lil xi nies jien kert ngħidilhom x'inhi l-iktar ħaġa li toġobkom f'ħajjitkom pereżempju, jgħiduli l-iktar inħu gost nagħmel nitħaq. Ngħidilhom u kemm il-darba titqu fil-ġurnata, kemm il-darba tagħmlu xi ħaġa biex titqu biha pereżempju, kemm il-darba taraw xi film tad-daħ jew xi series tad-daħ. Meta jkolli aptit, jew meta jkolli ċans forsi, meta jkolli aptit inġaħċuha għax tgħid isma' għandi aptit ħanara video ta' malaj. Imma meta jkolli ċans ikun ifisser illi jekk jiena dak kollu li għandi fuq moħħi għamiltu, forsi fl-aħħar insib ċans biex nara dak il-filmat ta' 2 minuti biex ngħid isma' jiena tħaqt naqra. Ejwa, inti qed tgħid inti stess illi għalik id-daħ huwa l-iktar ħaġa prezzjuża l-iktar ħaġa tieħu gost tagħmel, ħadtiha allura l-aħħar priorità. U dil ħaġa sfortunatament ukoll tidħol anka fis-section tagħna, fis-section tal-eżerċizzju, fis-section illi nżommu saħħitna u nżommu l-figura. Ħafna nies jgħidulek ara jekk inwassal l-itfal, jekk imbagħad nagħmel hekk, jekk inlesti dik, jekk imuraw imur hemm, jekk jibqa' li ċans nagħmel l-exercise. U ngħidilhom hekk, ngħidilhom jiġifieri inti għalik hija l-aħħar priorità illi jkollok body sabiħ ħanidu kif inhi. L-aħħar priorità li tmur tilbes il-ħwejjeġ inti u jiġu ksew mhux dik ix-xena ta' kull darba ma doffix ħanilbes ħanikdbilhom. Ħanejdilhom li pereżempju għandi żaqqiet uġani, ħanivvintalhom li għandi t-tifla ma tiflaħx, ħalli ma noħroġx għax nisħi jarawni hekk. Dram jew għalik hija xi ħaġa vera importanti. U naħseb iktar profondament, għax ovvjament li nidru tajbin hija importanti, però li nħossuna tajbin hija iktar fundamentali minn hekk. U jkolli ngħidlek id-dritt tal ħafna nies kert dik ma tantx hija importanti. Ħafna nies iktar jimpurtom minn kif jidhru milli kif iħossuhom. Mhux kulħadd ta'. Hemm ukoll imbagħad kategorija interessanti ħafna illi huma l-aktar li jinkwitaw kert huwa fuq x'se jitilfu. Mela pereżempju jiena nara li huwa importanti għalija li nagħmel l-exercise għax nibża illi saħħti kif inhi llum tmur lura. Nitlef pereżempju minn dik l-enerġija illi għandi. Nitlef mill-fatt illi llum il-riżultati tal-mediċini tiegħi, riżultat tad-dem pereżempju huwa tajjeb ma jibqax tajjeb. Jiġifieri qed naraw aħna personali xi motivana l-iktar. Għal ħafna nies timmotivhom illi jaslu x'imkien. Illi llum jekk qiegħda size 16 inkun size 12 għal mod tal-kelma. Għal nies oħrajn l-inkwiet huwa ma jmurx li jaqbadni l-kolesterol, ma jmurx li jaqbadni d-diabete, ma jmurx li tingħata tal-qalb. Tal-ħajja motivazzjoni tajba ma li xi ħaġa negattiva sa ċertu punt timmotivak. Mela, m'hemmx ħażinu tajjeb ħajkolli ngħidlek id-dritt. L-importanti illi x'nagħmlu x'qed nagħmlu dik timmotivana. Hemm tfal pereżempju biex inġib eżempju vera sempliċi li tgħidilhom sabiħ jekk inti tnadda fil-kamra, inħallik pereżempju tmur tilab logħba PlayStation. Hemm tfal oħra illi timmotivhom l-iktar tgħidilhom taf xiexu, jekk ma tnaddafx il-kamra, għandek ġimgħa ġewwa pereżempju, illi dik il-biża illi ħatitlef xi ħaġa, ħatitlef li inti tagħmel ġimgħa tilab ma' ħadd ieħor, hija aktar ta' stimolu
milli kieku inti tajt għandi pereżempju sija żejda jekk nagħmelek. Naraw daqsxejn anke x'jotmana personali. Mela fiftik kliem ieħor inti qed tgħidilna aħna nagħmlu daqsxejn soul searching x'inhi l-iktar ħaġa li nixtiequ jekk hux li nħossuna tajbin jew li ma niġux għar mill-li qegħdin għall-inqas. U ovvjament naħdmu għaliha biex naqbdu triq tajba. Jiena nħobb darba missieri kien qalli xi ħaġa fost ħafna pariri oħrajn li tani. Jekk inti taqbad il-karozza u ma tafx fejn inti sejjer, jekk ma tafx jiena ħammur il-mellieħa, jew jien ħammur Witteline, jew jien ħammur il-Mosta, wherever. Jekk ma tiddeċidix fejn titmur, sakemm it-triq hija dritta, ħatibqa' s-suq. Kif tasal għal-roundabout? Issa fejn ħanew. First exit, second exit, third exit. Missieri kien jgħallem il-karozza wkoll. Għalhekk jitkellem. Imma kif jiġi r-roundabout, kif fuq li ma bażi ħan iddeċiedi jekk jiena hux ħanaqbad left, nibqa' sejjer dritt, indur fuq il-lemin, indur lura. U dik hija l-kwistjoni kollha ta' nibqa' ndur mar-roundabout. Perfett. Għax dik hija l-kwistjoni kollha ta' pjan, Kert. Mela, pereżempju, jekk persuna li qed tisma'na tajt tisma' jiena naf li rid nonqos, irid inneħħi x-xaħam. U ngħid mela orrajt, mela ħanna elimina pereżempju 3 kwarti tal-li kelli qed niekol. Jekk jista' jkun noqgħod fuq tuffiħa tajjeb u fuq xi naqra frott ieħor pereżempju. Dak huwa xi ħaġa li inti qbadtu sparajt għad-doċċ. Għax forsi tajt isma' bil-loġika tiegħi jekk qed niekol inqas jew inqas ma niekol, iktar ħanitlef xaħam. Fil-verità inti literalment isek sparajt fl-ajru. Għaliex? Għax ma tafx fej ħatolqot. F'liema sens qed ngħidu hekk. Mela inti b'dak it-tip ta' perikli, għax huwa periklu li tikol ftit wisq, number 1 hemm riski kbar li tispiċċa l-isptar. Hemm riski kbar li affarijiet li jiġru ħafna iktar milli naħsbu ta' anka traffic accidents. Illi jiena tant ma kienx sturdejt u bqajdi ħaġa ta' qudiemi. Hemm min jgħidilna meġ-ġurnata ma nikol xejn, però normalment dawk l-istess nies imbagħad meta jkunu d-dar jieklu daqsxejn mhux ħażin biex jikkumpensaw għal dak li ma kellux. Mhux qed ngħidu li għax nagħmel iktar minn satejn nista' nistordi inta. Hemm min illi tant dera jiekol kull ftit sigħat illi qisu jħoss ħaġa nieqsa jekk hu ma kilx. Però hawnhekk qed ngħidu fuq l-estremiżmu illi ngħid isma' f'ġurnata pereżempju ħadd fieħa. U dak għalfejn ħajħawwadni, għalfejn anka ħajfixkilni, anka jekk qatt m'għandix pjan. Għax jiena mhux talli mhux se nagħmel dak il-pjan, anka jekk għadu ma jeżistix, talli il-pjan ħajamlu li ħadd ieħor. Jien għandi pjan għalik, tajjeb biex inti għaddilek biex toħroġ minn dar l-isptar, illi tieħu daw il-mediċini, illi inti tqatta' dan iż-żmien l-isptar, illi mbagħad inti tieħu tip ta' kura. Spiċċa ħadd ieħor għamel pjan għalija għal affarijiet li ma ridhomx. Mela ejja nieħdu pass lura. Nippjanaw aħna fejn iridu naslu u nieħdu parir. Ma nipretendux li nafu kollox, jekk għandi bżonn parir fuq accounts ħammur għand accountant. Mhux ħanipprova jiena nara x'nitgħallem u nagħmilha jien, għax number 1 qed naħli l-ħin. Number 2, ir-riskju li nisbalja huwa ikbar. Tajjeb, ġifieri imbagħad nafu l-konsegwenzi anka tal-iżbalji fl-accounts jistgħu jagħmlulek, okay? U hemm ukoll il-fatt illi inti il-frustrazzjoni l-enerġija tiegħek tista' tuża f'affarijiet li inti kapaċi tagħmel u affarijiet illi għandek bżonn illi tagħmel. Il-health and fitness l-istess. Jekk ħanoqogħdu ngħidu issa nara dieta, naqbad unsib waħda mill-internet ħanifranka il-ħin u l-flus minn għalija għax fil-verità iktar ma jdumu ma jiġu riżultati, iktar ħankunu frustrati, all right, għax dawk ir-riżultati mhix jiġu. Number 2, nistgħu anke nagħmlu żbalji li jkunu daqsxejn perikolużi anke għas-saħħa. All right, għax kif qed ngħidu nistgħu anke nispiċċaw l-isptar. Però primarjament qed hawnhekk. Illi jekk jiena kelli targets, jekk jiena naf forsi eżatt kif nixtieq ninħossni, kif nixtieq nidher, x'sizes nixtieq li nilbes. Jekk jiena m'għandix min jiggwidani kif se nasal hemm, jista' indur kif qed tajjeb inti mar-roundabout fil-vojt u ma nasal qatt fejn nixtieq illi nasal. Mela nkunu serji, nagħmlu pjan ma' min jista' jgħinna għax jekk ħanibqgħu nduru fil-vojt diħa tibqa' xewqa u qatt ma ħassir realtà, importanti immens. Mattias, realistikament naħseb ħanitkellem fuqi, però ħafna nies jaqblu miegħi. Mela aħna għedna failing to plan is planning to fail. Jiena waħda mill-ikbar diffikultajiet tiegħi personali hija li nippjana il-ġurnata, ġifieri li jiena fix-xi ħanikol, fix-xi ħanistrieħ, fix-xi ħanaħdem, fix-xi ħanqatta' ħin mal-familja, fix-xi ħanitrejnja,
ħafna affarijiet differenti. Realistikament, x'inhu l-ewwel ġifieri jekk jiena issa mela ħadd parir minn xi ħadd u għamilli pjan kif ħa nikol. Xi ħadd għamilli pjan kif ħa nitrenja, jiena realistikament x'irrid nagħmel b'mod malaj sewwa biex jiena nippjana l-ġimgħa tiegħi. Mela, l-iktar ħaġa prattika li nsib fil-każ tiegħi jiena hija ndedika ġast nofsija fil-ġimgħa. Naqbad nofsija normalment tkun il-ħadd filgħodu u ngħid ħanara it-timetable tiegħi il-kalendarju kif inhu. U niblokkja il-ħinijiet. Mela pereżempju ngħid isma' bej it-tlieta u l-erba' nhar ta' tnejn għandi dak l-appuntament u dak kanżommu għal kull nhar ta' tnejn. Hawnhekk biex niġi fuq shift il-ħamis għandi bej is-sija u s-satej u kwart pereżempju blokkja tal-shift. Jekk niblokkjaw awtomatikament ħanaraw illi jiena ma daħħal xejn. Naqsek hemmhekk, allura qed nagħmel dak il-proċedura. Mela dik in-nofsija li ħaniddedikaw darba fil-ġimgħa biex nippjanaw il-ġimgħa tagħna kemm ikel, training, ħin mal-familja u kollox lilna ħajġibilna riżultati ferm aħjar fil-ħajja tagħna u hekk ħanejxu ħajja ħafna iktar kuntenta.